Konvint li bil-ħidma tagħha u bil-valuri li tħaddan Miriam Spiteri de Bono se ġġib l-għaqda nazzjonali. Dan sostnih l-eks Prim Ministru l-eks kap tal-Partit Nazzjonalista Lorenz Gonzi waqt il-programm speċjali li xandar fuq Net Television fejn issemma fost l-oħrajn x'kien ġara fil-perjodu li fih Spiteri de Bono kienet speaker tal-Kamra, kariga li okkupat eżatt wara li spiċċa terminu tiegħu bħala speaker. Lorenz Gonzi rimarka li fil-kariga ta' speaker f'mument diffiċli għal pajjiżna idejjem għamlet li setet f'mumenti li determinaw il-futur ta' pajjiżna. Apparti minn hekk Lorenz Gonzi qal li wara l-mod li bih inħatret President b'vot unanimu tal-Parlament ise tkun qed tissimbolizza l-għaqda nazzjonali fil-waqt li insista li għalija issa huwa l-mument tal-prova. Saħaq ukoll kif matul is-snin Miriam Spiteri de Bono dejjem uriet kuraġġ u esprimiet l-opinjoni tagħha u allura huwa konvint li bl-isforz ġenwin tagħha matul il-presidenza se ġġib l-għaqda li pajjiżna tant għandu bżonn. Il-karattru tagħha minn dak li naf jiena, l-onestà tagħha u l-integrità u l-irġulija tagħha jien nistenna issa li hi mill-funzjoni li jisa tkun qed tokkupa tagħmel verament l-isforz biex tkun il-President ta' Malta kollu, Malta Għawdex kollu, ta' kulħadd bl-opinjonijiet differenti tagħna kemm trid, imma fi sforz ġenwin biex il-dal pajjiż verament inġibuh lura għal-għaqda nazzjonali. Mingħajr ma ħadd iwarrab il-valuri u l-twemmi politiċi tiegħu. Min-naħa tagħha l-President Emeritu Mary Louise Coleiro Preca qalet li huwa ta' sodisfazzjon kbir li għal darb'oħra pajjiżna se jkollu President mara. Hija sostniet li l-fatt li ġiet eletta permezz ta' vot unanimu żgur li se jagħtiha sapport morali. Jiena kuntenta li mhux biss kien hemm dal-qbil storiku fuq l-ewwel darba bil-liġi tad-2 terzi u x'veru. Dik hija xi ħaġa li għandha tagħmilna kollha kburin il-Maltin u l-Awxin kollha li tal-anqas il-leaders tagħna, il-leaders politiċi tagħna waslu biex jiftehmu fuq persuna. U dik hija diġà indikazzjoni li allura hemm sens ta' kif taqbad tajt, diġà hemm sens ta' għaqda. Coleiro Preca qalet ukoll li kull president iġib l-esperjenzi tiegħu li jirriflettu fuq il-presidenza tagħhom, iżda fuq kollox huwa importanti li l-President ikollu il-kuraġġ għaliex matul il-presidenza jkun hemm numru ta' sfidi. Bil-President Emeritu tajt li Miriam Spiteri de Bono se ġġib l-għaqda f'pajjiżna fil-waqt li tibqa' tħaddan il-valuri li dejjem emnet fihom.